Marco Paraskandalo ilu 12 sena jesebixxi l-kollezzjonijiet tiegħu tal-moda fil-Malta Fashion Week. L-aħħar kollezzjoni semmija Eclissi. Ma' TVM News id-diżinjatur Malti spjega t-tifsira tal-isem tal-kollezzjoni. Mużajt il-kelma eclipse bl-Ingliż u infatti użajt il-kelma eclissi għaliex hija parti mill-history tiegħi bħala diżinjatur li 12 sena nagħmel il-ħwejjeġ u l-isfelati tal-moda. Infatti kont bdejt bħala diżinjatur li nuża kliem bil-Malti fuq il-t-shirt. Dak kollu li hu Malti mill-lingwa għall-kultura u għall-qofol tal-kumpanija tiegħu. Nużaw kliem bil-Malti fuqhom u kultura Maltija bħal l-street vendor bħal tal-lampuki jew tal-bigilla, tal-ġelat, u mbagħad hemm frażijiet oħra bħal ħalli ħabbat jew tħabbil x'moħħok illi dawn l-artisti lokali qed jagħmlu d-diżinji tagħhom u aħna ngħinuhom imexxu d-diżinji tagħhom b'mod ta' moda. Għal Marco Paraskandalo, l-industrija Maltija tal-moda għandha potenzjal li tkompli timraħ. Illum il-ġurnata l-industrija tal-moda lokali kibret ħafna grazzi għal Malta Fashion Week, jiena nista' ngħid illi established designer. Għandna fejn ikbru iktar ovvjament, il-ħolma tiegħi li xi darba nagħmel sfilata barra minn Malta. U hopefully nibqgħu nikbru. Wera l-fema li ta' kull sena, il-Malta Fashion Week qed tkompli sservi ta' vetrina għat-talent lokali fl-industrija tal-moda.